Il-ħamis filgħodu fil-Knisja ta' San Ġorġ Preka ta' Swatar ingħatat l-aħħar tislima lil Jean Paul Sofija, iż-żagħżugħ ta' 20 sena li nstab bla ħajja qalb it-tifrik ta' binja li ġarfet is-Sibt filgħodu fiż-żona industrijali ta' Kordin. Il-katafru taż-żagħżugħ inħareġ mill-ħaddiema tal-Protezzjoni Ċivili kmien il-ħadd filgħodu wara ħidma ta' salvataġġ illi damet il fuq minn 15-il siegħa. F'dan l-inċident weġġew 5 ħaddiema oħra li 3 minnhom kienu fil-periklu tal-mewt imma ħarġu mill-ITU. Jean Paul kien ilu biss 7 minuti fuq ġewwa tas-sit ta' kostruzzjoni meta wasal biex jgħaddi xi għodda lil ħaddiema. Għaċ-ċelebrazzjoni tal-ħajja attendew għexieren ta' żgħażagħ li l-kol fakru il-memorji sbieħ li kellhom ma' Jean Paul. Fil-fatt il-kortew bit-tebut wasal b'diversi ħbieb tal-vittma jsuqu l-karozzi tagħhom bi sticker fuqhom li biha fakru l-memorja tiegħu. Min waħda mill-karozzi instemet tindaq ukoll il-kanzunetta Xemx, kanzunetta li ż-żagħżugħ kien iħobb ikanta u jdoq. L-imħabba li bosta kellhom għal dan iż-żagħżugħ kienet ukoll evidenti fil-baħar ta' fjuri u ritratti li tpoġġew madwar it-tebut. Il-Knisja kienet mimlija daqs bajda, filwaqt li fuq barra ukoll kien miżgħud bin-nies. Kienet ix-xewqa tal-familja u ħbieb taż-żagħżugħ li daw kollha li jattendu l-funeral ma jilbsux iswed iżda jilbsu l-biż bil-kulur. Waqt l-omerija tiegħu, il-kappellan ta' Swatar Robert Grech kellu kliem pożittiv fuq iż-żagħżugħ li issa beda kapitlu ġdid fid-dinja eterna. Dun Robert Grech qal ukoll li l-mewt tista' tiġi Alla-rrieda kif ġara fil-każ ta' dan iż-żagħżugħ li ddiskrivewh bħala ferrieħi u li dejjem lest biex jgħin lill-oħrajn. Qabel inħareġ it-tebut, Dun Grech indirizza l-isħab Jean Paul fejn qal li dan iż-żagħżugħ tom rigal għax tom il-possibilità li jkunu qrib Ġesu. Fi tmiem il-funeral ċabxiba twila dwiet mal-Knisja sabiex tfakkar il-memorja ta' dan iż-żagħżugħ hekk kif it-tebut intrefa' mill-qraba tiegħu u sħabu. Intant, spikat ukoll il-poeżija f'forma ta' messaġġ li qrat it-tfajla ta' Jean Paul Kelly Grech minn fuq l-ambone fi tmiem il-quddiesa. Daqshekk għajjatna ara ġej Jean Paul is-Sofija, daħka li ma bħala u wiċċek jar mid-dija.